Il-kumpanija internazzjonali tal-assi diġitali blockchain.com fetħet uffiċini f'Malta u qed ħares li tkompli tespandi fis-suq Ewropew. Il-kumpanija hija liċenzjata mill-Awtorità Maltija Servizzi Finanzjarji l-MFSA u għandha madwar 90 miljun klijent madwar id-dinja. Waqt l-inawgurazzjoni tal-uffiċini ta' blockchain.com, il-Prim Ministru Robert Abela għalli Malta tkompli tattira industriji emerġenti permezz ta' qafas regolatorju ċar fil-waqt li enfasizza rwol tas-settur tal-finanzi diġitali fl-ekonomija. Tenna l-importanza tal-iżvilupp kontinwu ta' setturi bħal finanzi diġitali u għalli dan jorbot ma' ambizzjoni sempliċi iżda importanti, dik li Malta sir post fejn uliedna jistgħu realistikament jaspiraw li jibnu l-karrieri li joħolmu bihom mingħajr ma jħossu li jridu jitilqu minn pajjiżna biex jagħmlu dan. Min-naħa tiegħu il-Ministru Silvio Xkembri qal li mill-2018 l-hawn f'Malta twaqfu madwar 30 kumpanija fil-qasam tal-blockchain u kripto li jimpjegaw aktar minn 400 persuna. Imwaqfa fir-Renju Unit fl-2011, blockchain.com bdiet bħala waħda mill-ewwel pjattaformi li tippermetti lil klijenti jużaw tranzazzjonijiet tal-Bitcoin. Il-kumpanija kibret fi pjattaforma globali għall-assi diġitali b'diversi servizzi biex illum taqdi madwar 90 miljun klijent madwar id-dinja. F'Malta, blockchain.com ibbażat preżenza strateġika ffukata fuq il-governanza, l-konformità u l-kontroll regolatorju. F'dan il-kuntest, il-Prim Ministru Abela żar ukoll il-kumpanija Maltija Metserv Regis PLC li tipprovdi servizzi lill-industrija tal-enerġija, taż-żejt u l-gass u għandha operat f'bosta reġuni fosthom fl-Afrika u fil-Lvant Nofsani. Matul iż-żjara l-Prim Ministru żar ukoll l-impjant mibni u mħaddem internament li jipproduċi materjal essenzjali għat-tħaffir għaż-żejt u l-gass. Tul iż-żjara sostna li kumpaniji bħal dawn juru kif Malta tista' tibni ekonomija moderna bbażata fuq servizzi speċjalizzati, kompetenza teknika u investiment sostenibbli.